Il-Wasteserv qabżet l-ammont ta' skart riċiklat li kien immirat għal din is-sena biex bekk kisret ir-rekord tal-ammont ta' skart riċiklat f'sena, hekk kif ġew riċiklati 19,000 tunellata ta' materjal riċiklabbli. Il-mira għal din is-sena kienet ta' 18,000 tunellata u sa qabel tmiem din is-sena ir-rekord inqabeż diġà b'1000 tunellata. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia sostna li n-numru rekord ta' skart riċiklat huwa wieħed inkoraġġanti hekk kif huwa prova tal-ħidma bl-waqfien tal-Wasteserv kif ukoll il-poplu qiegħed jagħmel aktar sforz biex jirriċikla. Huwa sostna wkoll li dan l-iskart huwa riżorsa li jista' jinbih fis-swieq internazzjonali. Il-Ministru Farrugia żied jgħid li din il-ħidma hija biss parti mill-ħidma akbar bil-mira ta' sostenibilità aktar wiesa'. Issa jfisser ukoll il-pjan inkomplu natwawh bil-Long Term Waste Management Plan tal-pajjiż imma wkoll l-investiment ta' 9 biljun euro tal-EcoHive illi flimkien iwassluna lejn orizzonti ġodda. Intant il-kap eżekuttiv tal-Wasteserv Richard Bilocca irringrazzja lil ħaddiema fih dan Wasteserv u anke lil Maltin u Għawċin li kontribwixxew għal dan ir-rekord hekk kif dan ikompli jimla l-ħaddiema b'kuraġġ għall-ħidma tagħhom. Bilocca għamel ukoll appell lill-pubbliku sabiex ma' żmien dan ir-rekord jerġa' jinqabeż. Tieni ħsieb huwa li ninkoraġġixxu n-nies biex jagħmlu ikbar sforz ikbar ħalli jkompli jidħol materjal aħjar fil-faċilitajiet tal-Wasteserv, materjal nadif. Niftakru li dan il-materjal jiġi proċessat mill-ħaddiema tagħna, allura meta nimlew il-boros irridu nimlewhom b'rispett